Mill-qorti għal Kordin wara li ġie akkużat b'korruzzjoni, ħasil ta' flus, frodi, xhieda falsa u falsifikazzjoni wara 4 snin Keith Schembri, Chief of Staff Kastilja meta Roberta Bele kien konsulenta Muscat, issa nżamm arrestat wara li l-Maġistrat Charmin Gallia ċaħditlu t-talba l-libertà proviżorja u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih. L-akkużati tresqu l-qorti wara l-5 u ddaħħlu f'awla numru 22 f'żewġ gruppi b'Keith Schembri jitressaq mat-tieni grupp. Apparti Schembri tresqu l-qorti Brian Tonna, Karl Cini, Katrin Bondin Carter u Manuel Castagna ta' Nexia BT. Beverly Tonna fisem KP Holdings tresqu wkoll Alfio Schembri missier Keith Schembri, Malcolm Sherry, il-kap eżekuttiv tal-Kasko u Robert Zammit. Magħhom akkużati anke Lorraine Falzon u Matthew Patch. Uħud mill-każi ta' tixħim u ħasil ta' flus li semmew f'dawn il-proċeduri baqgħu sejrin għal snin twal saħansitra anke sal-2020. Minn barra batti ta' ħasil ta' flus, Tonna u Cini ġew akkużati li assoċjaw irwieħhom ma' persuni bilan li jwettqu att kriminali u li kisru id-dmirijiet tagħhom ta' accountants u awdituri. It-tlet irġiel ta' Nexia BT ġew akkużati bi frodi u anke b'falsifikazzjoni. B'Karl Cini f'ħin minnhom jidher jibki fl-awla. Cini u Tonna, it-tnejn bħal Schembri, inżammu arrestati u ttieħdu l-ħabs ta' Kordin. L-akkużi fil-konfront ta' 11 persuna li tresqu l-qorti s-sibt kienu bbażati fuq żewġ inkjesti u mhux waħda. Inkjesti li kien talab l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. L-inkjesta ta' Hillman kif ukoll l-inkjesta brabta mal-bejħ tal-passaporti.